Is-sitwazzjoni tal-mediċini out of stock mhix waħda allarmanti kif l-oppożizzjoni qed tipprova tpenġi. L-ammont ta' mediċini out of stock li hemm bħalissa huwa ferm inqas minn dawk li kienu rrappurtati qabel it-8 ta' Marzu li għadda. Għalhekk hija evidenti li l-kawża ta' din il-problema kienet purament minħabba sistemi ineffiċjenti li kien juża l-gvern preċedenti. Dan qalu l-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia li saħaq li l-Ministeru għas-Saħħa bħalissa għaddej minn proċess ta' transizzjoni fl-stock taking minn sistema manwali għal waħda elettronika. Dan kollu bil-għan li l-ħażna tal-mediċini tal-gvern tkun aktar effiċjenti għal benefiċċju tal-pazjenti. Il-Ministru Farrugia saħaq li permezz ta' introduzzjoni ta' proċessi bħal preskrizzjonijiet elettroniċi mezz li joħroq aċċess bejn it-tabib, l-ispiżjar u l-pazjent jkun assigurat li l-mediċina tingħata sew u tiġi f'ħina u f'waqta. Wara konsultazzjoni mal-pubbliku u diskussjoni mal-Kamra tal-Kummerċ, il-ħażna tal-mediċini ta' pajjiżna ser issir waħda iċċentralizzata sa' Diċembru li ġej. Sabiex titjib il-viżibilità tal-ammont ta' ħażna tal-mediċini ser jibda jintuża rendikont elettroniku għal kuntrarju ta' dak manwali li kien użat sissa. Il-Ministru tas-Saħħa ħabbar ukoll li ser tiġi indirizzata l-problema tal-burokrazija meta jiġu ordnati l-mediċini biex jitnaqsu ferm is-sitwazzjonijiet fejn il-pazjent jibqa' mingħajr il-mediċini għaliex dawn ikunu ġew ordnati tard wisq. Il-Ministru Farrugia ħabbar dan waqt attività organizzata għal-Jum Dinji tal-Ispiżjara. It-tema magħżula għal dan il-jum hija l-ispiżjar jgħinek tuża l-mediċini aħjar. Għal din l-okkażjoni l-Assoċjazzjoni tal-Istudenti tal-Farmaċija qed jorganizzaw bosta attivitajiet madwar Malta bl-ħsieb ewlieni li jenfasizzaw il-bżonn li l-ispiżjara jaslu lis-soċjetà u jaraw li l-mediċini jintużaw kif xieraq.